Simon Busuttil, suppost simbolu ta' bidla fil-Partit Nazzjonalista, jixtieq jinsa l-passat, anka dak riċenti. Qed naqtaw linja fuq il-passat tagħna stess. Hawn wieħed jiftakar f'Giovanna De Bono li żewġa jinsab mixli li kien iqabbad biex jagħmel xogħol privat u jitħallas mill-Ministeru ta' Għawdex għall-voti. Każ fejn rajna li l-kap tal-Oppożizzjoni jastjeni milli jieħu deċiżjoni u saħansitra jtenni li jiddispjaċieha r-riżenja ta' min aġixxa b'mod kompletament żbaljat. Niftakru wkoll f'Joe Cassar li ħa karozza u sistema ta' sigurtà mingħand Joe Gaffarena. Hawn rajna lil minuħati saħansitra jitlob protezzjoni għal familtu u ftit wara jagħmel U-turn meta ħarġet il-verità fil-beraħ grazzi għal mezzi tax-xandir. Mbagħad hemm Tony Bezzina li allegatament sforza ħaddiema jagħmlu xogħol fuq il-Gażin Nazzjonalista taż-Żurrieq u Claudio Grek li quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi qal li ma kienx jaf lin-negozjant George Farrugia qabel l-2012 iżda ħareġ imgiddeb minn emails tiegħu stess. Simon Busuttil irid li nistemmen li din hija oppożizzjoni li timmili ta' favur l-għaqda. Immaġina, Claire, hija l-oppożizzjoni li qed tappella għall-għaqda f'pajjiżna minflok ma jkun il-gvern illi imexxi bl-eżempju. Meta kellu jkun il-gvern li jfakkar lill-oppożizzjoni li jimġiba bħall-għaqda dwar is-sigurtà nazzjonali mhix xi ħaġa à la carte. Dan meta l-istess oppożizzjoni l-ewwel beżżat kemm felħed dwar is-summit sewlenin f'pajjiżna u mbagħad appellat għall-għaqda.